خليني حنيني inhejjed għal-ħolma fuq fjuri tal-ġonna mal-frifet tittajjar bil-ġwina qotnija. Inti ħsatni bla ma taf u kem kejtek int-għazaf 11 sena ġejt misluf ħabta u sabta u kont mitluf. kontra qalbi u li għazla ma kellix titi wara tnin għaxru dak in-nar ma kelmitnix. Waħdi miegħek ħarani ħares lejk kellimni nisimek għatini mqaridejk ħallik minn dak il-mobile tibqax tgħix qudiem screen. Hey,